Amen, ħaddu għal tin qari mill-Vanġelu ta' Mattew. Ġesu għadu kif irrakkonta diversi paraboli biex jispjegalna dwar is-saltna li huwa waqqaf fuq l-art. U ġara ikompli r-rakkont meta Ġesu temm dawn il-paraboli illi telaq minn hemm. U kif ġie fil-belt nattiva tiegħu beda jgħallimhom fis-sinagoga tagħhom hekk li huma dbelħu. U qalu dal-bniedem mnejn ġab dal-erf u s-setat mirakolużi. Da mhux bin il-Mastru Daxxa, ommu biex imsejħa Marija uħutu Ġagbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda. Uħutu l-bniet mhux magħna il-koll qegħdin, da mnejn mela ġab dal-ħwejjeġ kollha. U offendew irwieħhom bih. Ma Ġesu qalilhom, profeta mhuwiex bla unur ħlief fil-belt nattiva tiegħu u f'daru stess. U ma għamilx ħafna setat mirakolużi hemmhekk minħabba l-inkredulità tagħhom. Minħabba l-fatt illi ma rridux jemmnu fih. Amen. Hija rrieda dikjarata tal-Alla illi aħna narfuh, nirrikorru għandu u nitalmu nservuh, nħobbuh u ngawduh. Pawlu infatti jgħid li Alla jixtieq il-bnedmin kollha jsalvaw u jiġu għat-tarif tal-verità. Alla ma jħux pjaċir meta il-bniedem ikun kundannat għall-infern. F'Eżekjel pereżempju jgħid nieħu forsi pjaċir li l-ħażin imut? Jgħid Sid il-Mulej? U mhux pjuttost li jerġa' lura minn traqatu u jibqa' ħaj? Alla bil-qabda jippreferi illi l-bniedem jindem idulejh u jibqa' ħaj. Għax jien ma nieħux pjaċir bil-mewt ta' min imut, jgħid Sid il-Mulej. Għalhekk indmu u jibqgħu ħajjin. Alla ħobb il-bniedem u dan il-fatt lilna li aħna wliedu għandu jiggwidana fil-isforzi tagħna meta aħna nippruvaw nilħqu lin-nies bl-Evanġelju. Lil min se nkellmu, lil min se nxandrulhom mill-Evanġelju, lin-nies in ġenerali, lil kulħadd. Għax Alla jixtieq li kulħadd isalva. Infatti Ġesu il-paraboli li għadu kif irrakkonta, il-min irrakkontom inġabru madwaru follo l-kbar hekk li huwa mbarka fuq dajsa qagħad bil-qiegħda u l-folla kollha għadet fuq ix-xatt u kellimhom bosta ħwejjeġ bil-paraboli. Fuq kien jaf Ġesu illi ma kinux se jirrispondu, ma kinux se jwieġbu kif suppost b'indiema u fidi, xorta waħda prova jilħaqhom. Xorta waħda prova iwaslilhom il-kelma li kellhom bżonn jisimgħu. Kurjuża din kif il-bnedmin kollha tul iż-żminijiet juru kilba u kurżità tremenda biex jitalmu fuq kollox. Fuq kollox irid ikun jaf il-bniedem. Għabel biex tela fuq il-qama biex għadu qiegħed jibgħat satelliti biex jiskopri dawn il-xmux u l-kwiekeb u xem fil-da. Ġifieri mhux biss f'dan li fid-dinja tagħna, imma anke lil hinn mid-dinja tagħna. Xjenza, irid tagħmel lingwi, l-kultura, l-istorja, letteratura, mediċina, politika, li huma fihom fusa affarijiet tajbin vera. Għandu din il-kurżità tremenda, irid jitgħallem. Ħlief fuq il-ħaġa li ta' bilħaq jeħtieġlu li jitgħallem l-Evanġelju tas-salvazzjoni tiegħu. Hemmhekk il-bniedem b'kurżità kbira ma jridx jaf. Għalhekk għandna din Alla jrid il-bniedem isalva. U l-bniedem ma jridx. X'ħasra u x'vera. X'ħasra. Frattant il-rikonċiljazzjoni inħadmet u tlestiet meta Ġesu qal kollox mitmum fuq is-salib. Hemmhekk seħħet il-fidwa tal-bniedem u Alla jrid issa li din il-fidwa tixxandar il-bnedmin in ġenerali. Ġesu qal morru fid-dinja kollha u xandru l-Vanġelu, biex dawk li jilqgħu din ir-rikonċiljazzjoni jkunu salvati. Jitħabbu malla, ikunu paċi malla. Frattant ħafna nies jisimgħu u ma jemmnux. Forsi nistaqsu għaliex ma jemmnux. L-ewwel il-bniedem huwa preġudikat. Il-bniedem għandu fih innifsu avversità kontra Alla. U jsib minn kull skuża biex ma jdux leħ. Vers 55
tal-silta li qrajna jgħid illi meta semgħu il-Ġesu u kien qed jagħmel dal-mirakli, qalu dan mhux bil-Mastudaxxa ommu mhux imsejħa Marija u ħutu Ġakbu, Ġuseppi, Xmun u Ġuda u ħutu l-bniet mhux dan jaħseb li huwa xi ħaġa speċjali. Raw il-ftit fatti li kellhom ma kienux lesti illi ifittxu aktar informazzjoni, aktar tarif, għataw is-sentenza mingħajr ma kellhom evidenza adekwata ta' minu ta' bilħaq Ġesu Kristu. Kienu nies reliġjużi. Infatti, Ġesu kif ġie fil-belt nattiva tiegħu beda jgħallimhom fis-sinagoga tagħhom. Kienu nies reliġjużi, il-kelma moderna, kienu jmorru l-Knisja ġifieri, u frattant iddistakkaw ruhom mis-Salvatur, ma rridux jafu bih, lanqas interessaw ruhom illi jkunu milquha minnu, aktar interessaw ruhom illi ikollhom fama tajba ma' xulxin milli ikunu il-disċipli ta' Ġesu. F'okkażjoni oħra, rekordjata fi Ġwanna 5, Ġesu jgħid l-udjenza tiegħu, kif tistgħu temnu intom meta tirċievu glorja mingħand xulxin u ma tfittxux il-glorja mingħand l-uniku Alla. Ġifieri din qed fixkil serju li l-bniedem jippreferi l-prosit tan-nies, ta' sħabu, ta' ħbiebu, milli b'lealtà kif suppost idu li Alla bindiema u iħaddan is-Salvatur Ġesu Kristu. Ġesu qal dment li tagħmlu hekk ma tistgħux temnu, ma tistgħux temnu. Il-raġuni oħra hija il-midneb ma jemminx il għaliex mhux veru jemmen dak li jkun diġà jgħid li jemmen. Ħafna nies huma reliġjużi f'pajjiżna vera u jekk issaqsihom temmen falla Trinità u żgur li nemmen. U issaqsihom ħafna mistoqsijiet u jgħidulek però l-Evanġelu jemnuh. L-Evanġelu tal-grazzja tal-Alla, illi Alla jsalvana skont il-ħnina tiegħu mingħajr mertu, mingħajr li ġkemm mertu tagħna, ma jemnuhx. Il-bniedem superfiċjalment reliġjuż ma jara ebda bżonn illi jibdel ir-reliġjon tiegħu għax huwa komdu kif inhu. Huwa komdu kif inhu. Frattant Ġesu ikompli jgħid lil dawk in-nies fi-Ġwanna 5. Taħsbux li jiena se nakkużakom quddiem il-Missier. Hemm wieħed li akkużakom, Mosè, li fih intom ittamajtu. Id-tama tagħhom kienet f'Mosè li tom il-liġi u pretendew, jew assumew li jekk jobdu l-liġi ta' Mosè isalvaw. Li hija delużjoni maġġura, ħafna nies jibilgħu din il-kitba li jekk inti tgħix tajjeb għaliex m'għandekx issalva. Imma Ġesu jgħidilhom kieku emmintu l-Mosè kontu temnu lili wkoll. Kieku verament temnuh il-Mosè li tagħkom il-liġi, x'kien jiġri? Kienu jkunu mixlija minn dik il-liġi. Iħossuhom ħatja u allura wkoll jemnu dak li kiteb Mosè dwar dak il-feddej li Alla kellu jibgħat fid-dinja. Kieku emmintu l-Mosè kontu temnu lili għax hu kiteb dwari. Mosè kiteb dwari qed jgħidilhom. Walla mhux vera temnuh il-Mosè. Kieku temnuh kontu tilqgħu, kontu tirċievu, kontu tagħtu merba lilu wkoll, imma jekk ma temnux il-kitbiet tiegħu, kif se temnu kliemi? Ħafna nies li jippretendu li jemnu fil-Bibja imma mbagħad jirreġettaw il-Ġesu Kristu bħala l-uniku Salvatur tad-dinja. Ġesu hawn qed jgħid illi dawn mhux vera jemnu dak li qed jikklejmjaw illi jemnu. Wa każ għal darba oħra li minn m'għandux imqar dak li għandu jitteħidlu. Imqar dak li għandu jitteħidlu. Il-nies ta' beltu kienu jafuh, kienu mitla tiegħu, trabba fosthom però baqgħu b'inkredulità qudiemu ma ridux jilqgħu il-claim tiegħu illi huwa bin Alla li niżel mis-sema propjament biex aħna ikollna l-ħajja bih. U meta bniedem ma jemminx qed iċaħħad li hu nnifsu minn ħafna u ħafna barkiet. Vers 58 jgħidilna li Ġesu hemmhekk ma għamilx ħafna setat mirakolużi.
minħabba l-inkredulità tagħhom. Mhux għax ma kienx kapaċi jagħmel mirakli, seta' jagħmel mirakli quddiem kulħadd u fejn hu. Però x'uż ikunu jkun fihom il-mirakli meta huma kienu imwebsa kontrih. Meta huma kienu diġà ddeċidew f'qalbhom illi ma jridux jemmnu fih. Għax dan huwa bin il-Mastru taxxa, mhu ħadd speċjali. Il-nuqqas ta' fidi iċċaħdek, ittelfek minn diversi barkiet. Fil-konfront tiegħu magħhom Ġesu interessanti kif jiddeskrivilu nnifsu bħala profeta. Huma offendew irwieħhom bih, imma Ġesu qalilhom profeta, preferenza għalih innifsu, mhuwiex mingħajr unur ħlief fil-belt nattiva tiegħu u f'daru stess. Xi ħaġa li tiġrilna wkoll. Tifhem, tmur tkellem il-loħtok, u int fejn tifhem? Tifhem, tippreferi tisma' lil dawk li huma uffiċjalment il-mexxejja, u allura profeta sikwit mhuwiex milquh f'daru stess. Allura naqtaw qalbna, le, Ġesu m'għamilx hekk. Ġesu persistenza b'imħabba kontinwa baqa' jilħaq in-nies, baqa' jxandrilhom. U nnifsu kif għattilkom iva. Ġesu huwa profeta u aktar minn profeta. U aktar minn profeta. Ġesu huwa l-qassis il-kbir tas-salvazzjoni tagħna, Ġesu huwa l-re tar-rejiet, Ġesu huwa bin Alla, Ġesu huwa Alla nnifsu fil-sens tal-kelma illi sar bniedem bħalna. Però huwa importanti għax din hija enfasizzata fil-Bibja illi Ġesu hu profeta. Profeta huwa xi ħadd mibgħut minn Alla bħala l-kelliem tiegħu. Xi ħadd mibgħut minn Alla bħala l-kelliem tiegħu. Xi ħadd illi ixandar f'isem Alla u allura huwa ambaxxatur tiegħu. Fi-Ġwann 12, pereżempju, Ġesu jgħid jien ma tkellimx minn innifsi. Il-messaġġ mhux jien ivvintajtu, it-tagħlim li tajtkom mhux tiegħi, irċevejtu mingħand missier u jien għaddejtulkom. Il-missier innifsu li bagħatni u tani kmandament x'ngħid u kif nitkellem. U naf li l-kmandament tiegħu huwa ħajja eterna. Jekk inti twieġeb kif għandu jkun għal messaġġ illi xandar Ġesu, ifisser li inti tirċievi il-ħajja eterna. Il-ħwejjeġ mela li nitkellem bħalma għall il-missier hekk nitkellem. Ġesu la bidel xejn, la żied xejn, la naqqas bħalma qallu l-missier hekk tkellem fid-dinja. U allura dak huwa il-profeta par excellence, il-profeta illi appuntu fedelment dak li semma mannat il-missier jgħaddih lilna. Sikwit naqraw fil-Vanġeli kif Ġesu kien magħruf popolarment bħala profeta. Matteo 21 pereżempju meta daħal Ġerusallem, il-folol qalu dan hu Ġesu il-profeta minn Nazaret fil-Galilija. F'okkażjoni oħra meta Ġesu saqsa lid-dixxipli ma intom min tgħidu li jien. Ġesu ra l-importanza li l-bniedem jarfu kif ta' bilħaqu. Pietru qallu int il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu qallu imma mhux bl-intelligenza tiegħek għatta din. Il-missier urriek il-vera identità. Però fost il-ġemat tan-nies kien hemm diversi opinjonijiet dwar Ġesu. Oħrajn qalu huwa Elija, oħrajn jerġa' qalu huwa profeta bħal wieħed mill-profeti tal-Antik. Ġifieri kien hemm din l-aċċettazzjoni li Ġesu, ir-Rabbi, Ġesu minn Nazaret huwa profeta. Anke Kleofa u l-ħabib tiegħu dak il-ħadd filgħodu meta kienu sejrin lejn Ġerusalem bil-mixi Ġesu ingħaqad magħhom ma urihomx illi hu Ġesu u kienu qed jitkellmu ħosbiena mdejqin imma qalu int biss ma smajtx ġara f'Ġerusalem dwar Ġesu. Il-ħwejjeġ dwar Ġesu Nazzarenu li kien profeta qalulu, kien profeta setan fl-Emil u l-kelma u d-dimalla u l-poplu kollu. Id-dixxipli tiegħu ġifieri għarfuh bħala profeta setan fl-Emil, il-mirakli profużi u numerużi li jagħmel u anke fil-kelma, il-kelma awtorevoli tiegħu kif sikwit qal imma jien ngħidilkom vera. Difatti Ġesu huwa profeta
akbar mill-akbar profeta l-qadder. Strettament huwa Ġwanni l-Battista fil-fema ta' Ġesu. Imma fost il-Lut, il-profeta il-kbir kien Mosè. Infatti meta fid-Deuteronomju huwa rrekordjat meta miet Mosè, jgħidilna li ħadd minn żmienu ma der bħalu. Illi Alla kellmu wiċċ imwiċċ il-Mosè. Mentri il-profeti l-oħra kellimhom b'viżjonijiet u derijiet u komunikazzjoni oħra, ma il-Mosè kellmu wiċċ imwiċċ. Issa Mosè qal lil-Lut illi Alla għajmilkom profeta akbar minni. Wow! Il-fema tal-Lut kienet illi Mosè aħna dixxipi ta' Mosè. Il-raġel nieqes mid-dawl minn twelidu illi Ġesu fejqu, da għalilhom x'inqegħdu jinterrogawh l-infejjaq għalilhom tridu ssiru wkoll intom dixxipli tiegħu u qalulu ma tarax aħna dixxipli ta' Mosè. Tifhem, il-lealtà tagħhom kienet lejn Mosè. Frattant Mosè qal li Alla għad għajmilkom profeta akbar minni. Atti 3 Pietru jalludi għal din il-profezija fantastika ta' Mosè nnifsu meta jgħidilhom hekk ara. Mosè qal is-sit Alla se jqalmilkom profeta bħali minn fost ħudkom lilu se tisimgħu f'kull ħaġa kwalunkwe li kellimkom u jiġri illi kull ruħ kwalunkwe li ma tismax minn dak il-profeta tkun meqruda għal kollox minn fost il-poplu. Alla qed jiddomanda tridu illi intom tgħixu qudiemi issimgħu bil-profeta li jien se nibgħatilkom akbar minn Mosè. U koll il-profeti kollha minn Samwel u s-suċċessuri tiegħu huma kemm huma tkellmu u nidew dawn il-jiem tal-Messija. Il-jiem dwar Ġesu. Ġifieri għandna dak li ħansulu it-Testament il-Qadim sensiela twila ta' profeti. Ibda minn Abel, mid-bidunet. U jibqa' sejjer il-profeti l-kbar ħallewna anke l-kitbiet tagħhom Iżajja, Ġeremija, Eżekjel, Danjel, u profeti oħra illi ma kitbux ma nafu l-istorja tagħhom, dawn kollha intbagħtu biex iħabbru minn qabel il-miġja ta' dan il-profeta l-kbir illi kellu jidher fostna. Ġesu iva esegwixxa il-kariga u s-sejħa tiegħu bħala profeta f'armonija mal-linji ta' profeti matul il-Patt il-Qadim. Infatti Ġesu huwa il-kuruna ta' dawn il-profeti. Huwa l-ikbar fosthom il għaliex u nnifsu huwa il-kelma t'Alla. Fil-bidu kien il-kelma kien Alla u l-kelma kien Alla. Ġesu huwa l-espressjoni perfetta il-komunikazzjoni ideali li Alla tagħna biex aħna nifhmu minnu Alla u x'irid minna. Ġesu der fostna bħala profeta. Il-profeti qablu ħabbru dwaru. Finalment Ġesu der u aħna id-dixxipli tiegħu, aħna li ħaddannieh u emminna fih bħala il-profeta il-kbir illi jaqblinna nisimgħu minnu altrimenti nintilfu. Ġesu oġbu illi jagħtina sem mill-kariga profetika tiegħu. Ifhmuni sewwa. Ġesu huwa profeta u lilna segwaċi tiegħu f'ċertu sens ukoll jagħmilna profeti bħalu. Jagħmilna profeti, jiġifieri jagħmilna kelliema għal Alla. Kelliema għal Alla, jew ħabbara mibgħutin minn Alla. Dawn il-karatteristiċi li ħanurikom. Ħanurikom diversi karatteristiċi. X'jagħmel profeta. Naraw kif huma perfetti f'Ġesu. U sekundarjament ukoll fina huma wkoll imwetta. L-ewwel nett bħal profeti tal-antik għal Ġesu l-iskrittura, il-kelma miktuba t'Alla kienet ta' awtorità finali u assoluta. Ola minna m'hemmx. Dak huwa l-stand tagħna imma naraw pereżempju illi anke mill-antik għandna lil Iżajja
kapitlu 8 vers 20 għal-liġi u għax-xhieda jekk ma jgħidux kliem bħal dan ikun għax m'hemmx id-dawl tas-seb fihom. Għal Iżajija hawnhekk qed jgħallimha ċartont għal-liġi u għax-xhieda. X'inhu dak li jiddeċiedi x'inhu tajjeb u x'inhu fals, x'inhu gidba jew x'inhu l-verità talla? Il-liġi talla, il-kelma miktuba talla. Hekk għallem Iżajja, hekk ukoll għallem Ġesu. Ġesu fil-konverzazzjonijiet illi kellu man-nies kemm il-darba saħaq fuq dal-punt illi il-verità se nskopruha mill-Bibja mqazza u ola mill-Bibja jew daqs il-Bibja m'hemm xejn. Mattew 19 ma qrajtux għalilhom illi min għamilhom fil-bidu għamilhom maskil u femminil biex jiddeċiedi dwar id-divorzju u x'tajb u x'ħażin. Ġesu ħadhom lura għal ma qrajtux hemmhekk il-deċiżjoni għandha tkun meħuda. F'każ ieħor qatt ma qrajtu fl-Iskritturi il-ġebla li rmew il-bennejja, kull darba jikkwota mill-Iskrittura. Mattew 22 l-Sadduċej għalilhom intom qegħdin tiżbaljaw għax la tifhmu l-Iskritturi u lanqas tafu l-qawwa talla. Dawk qegħdin jixhdu l-qawmien li aħna immutu u nibqgħu mejtin spiċċajna. Mentri Ġesu kien jaf illi l-Bibja, il-Testament il-Qadim jgħallem illi l-bniedem qatt jerġa' jqum mill-mewt. U għallilhom intom qegħdin tiżbaljaw għax ma tafuwiex l-Iskrittura. U aħna nagħmlu bħalu. Aħna narfu illi Ġesu bħala profeta għallem illi l-Bibja hija l-awtorità assoluta, l-awtorità suprema fuqna l-koll. Ola minna m'hemmx. Pawlu, pereżempju, jgħidilna illi l-Iskrittura kollha hija ispirata minn Alla u tiswa għat-tagħlim, għaċ-ċanfir, għat-twiddib u għat-taħriġ f'għajxin ġust biex il-bniedem talla jkun sħiħ moni għal kull opra tajba. Fil-fema tal-Knisja matul iż-żminijiet dejjem żammet illi l-Bibja hija l-awtorità suprema, hija l-imħallef biex bija narfu x'inhu tajjeb u x'mhux. Ukoll Ġesu bħal profeti fl-antik espona l-ipokrizija tal-mexxejja reliġjużi u l-kritika u l-fissazzjoni tagħhom fuq tradizzjonijiet umani. Din hija marda li ilha mill-antik. Il-bniedem ifittex li mal-Bibja iżid it-tradizzjonijiet umani. Dak li bidraw issa din ilna nagħmluha, in-nannit tagħna kienu jagħmluha anke qabel kienu jagħmluha, u allura bil-forsi hija tajba. Għax hija tradizzjoni stabbilita fostna. Ġesu ħada kontra dak l-iżball. L-istess kif għamel pereżempju Iżajija 29:13 jgħid għalhekk qal Sidi talli resaq dal-poplu lejja b'fommu u b'xoftejh iweġġaħni. Iżda l-bogħod hija l-qalb tagħhom minni u l-biża li għandhom tiegħi mhux xejn ħlief kmandament li jitgħallmuh min-nies. Għalhekk ara jien inkompli nagħmel fost dal-poplu emil tal-għaġeb, għaġeb fuq għaġeb, u l-erf tal-orrif tagħhom jintemm u d-den tal-orrif tagħhom jgħib. Alla jiġġudika il-dawk li jissograw iżidu mal-kelmtu it-tradizzjonijiet umani, hija xi ħaġa serjissima. U Ġesu ġlida bħalma Mose anke mill-antik għalilhom lin-nies iżidu xejn ma dak li tagħkom Alla. Deuteronomju 12 pereżempju, kull ma nikmandakom qisu li tagħmluh la żżid xejn miegħu u lanqas taqaslu. Il-Bibja hija fuq livell għalija u ħadd m'għandu jissogra illi iżid xi ħaġa magħha. Fil-ktieb tal-Proverbi jgħidilna illi kull kelma talla hija msoffija u tarka l-min jistkemm fih la żżid xejn ma' kliemu li ma jċanfrikx u joħorġok ta' kittieb. Meta Alla iżżid ma' kelmtu qed iżżid il-karfa mal-qamaħ.
xi ħaġa li m'għandix tkun. Il-Bibbja nfisha tagħlaq billi tgħidilna illi min jissogra iżid magħha Alla jżidlu l-flaġelli miktuba f'dan il-ktieb Rivelazzjoni 22 vers 18. Għax jinnixed li kull bniedem li jisma' l-kliem tal-profezija ta' dal-ktieb jekk xi ħadd iżid ma dal-ħwejjeġ iżidlu Alla l-kastigi li huma miktuba f'dal-ktieb. U jekk xi ħadd ineħħi mill-kliem tal-ktieb ta' dil-profezija Alla jneħħilu semu mill-ktieb tal-ħajja. ċaġa ser jisma' għal darb'oħra. Iva. Alla jrid li kelmtu tkun distinta, magħrufa bħala l-awtorità finali. Xejn u ħadd, kunċilji, papit, pastors huma min huma ħadd ma jista' jardixxi jissogra illi jgħid il-Bibbja tajtek u magħha jien ħanajt xi ħaġa oħra. Le, m'għandux ikun. Ġesu wissiena kontra dak il-periklu. Ukoll Ġesu bħal profeti fl-antik wera li nnifsu bħala profeta għaliex kien ikkontrollat il-ħin kollu mill-Ispirtu Santu. U din importanti. Għaliex jekk aħna naħsbu li n-nies ħanilħquhom bl-arroganza u bil-kburija tagħna, jew bl-intelligenza tagħna. Le. Nies ikkontrollati mill-Ispirtu. Ġesu hekk kien bħala profeta fil-bidu tal-ministeru tiegħu kien għadu kif tagħmmet minn Ġwanni l-Battista u jgħidilna Luqa kapitlu 4 li Ġesu minn bl-Ispirtu Santu ittieħed fid-deżert biex ikun imġarrab. Imbagħad ġie lura u daħal fis-sinagoga u ara il-pass minn Iżajja fejn jgħid l-Ispirtu tal-Mulej huwa fuqi li għal xu dilikni jew unzjonani biex nillibera il-dawk li huma fil-ħabs. Ġesu huwa il-profeta midlub bl-Ispirtu Santu u aħna bħalu rridu nkunu. Jekk irridu inwettqu il-ministeru profetiku tagħna li n-nies irridu nilħquhom bħala għodda fidejn l-Ispirtu Santu biex jiwettaq ir-rida tiegħu. Pawlu jgħidilna imtlew bl-Ispirtu, kunu kontrollati minnu. Xi ħaġa oħra illi tidher preminenti f'Ġesu, il-fatt li Ġesu bħal profeti fl-antik kien raġel moti għat-talb. Il-profeti kienu reformisti, però kienu wkoll interċessuri kbar. Kienu nies li jitolbu għan-nies. Jitolbu għan-nies li jarawhom żvijati. Samuel qal lill-poplu barra minni li jiena nieqaf milli nitlob għalikom. Ikun kbir, ikun dnub jekk jien nagħmel hekk. Il-profeta li għandu għal qalbu x-xogħol talla imantni dejjem komunjoni intima malla. Ġesu hekk għamel. Luqa 5 pereżempju jgħidilna mu nnifsu kien sikwit jitwarrab f'imkejjen remoti fejn jkun waħdu għal privat u joqgħod jitlob. Kemm sikwit kienet id-drawwa regolari tiegħu li jżomm dak il-kuntatt intimu ma' Alla l-Missier. Kif għamlu l-profeti fl-antik, Daniel pereżempju, ħareġ id-digrit ta' Darius illi ma jistax isir talb, ħlif lilu għal xahar sħiħ, x'għamel? Kien jitlob il-Alla 3 darbit kuljum, baqa' jitlob il-Alla 3 darbit kuljum. Dak huwa l-profeta vera. Li mhux intimidat min-nies imma jaf x'inhu d-dmir tiegħu quddiem Alla. U aħna wkoll, aħna msejħin biex naġixxu bħal Ġesu il-profeta l-kbir. Li tagħna dal-eżempju li kontinwament jekk iridu nkunu effettivi fil-ministeru tagħna, fl-evanġeliżmu tagħna, fil-qadi tagħna, iridu nkunu nies mogħtija dedikati għat-talb. Pawlu sansitra jgħid jitolbu bla għedu. Rridu nrawmu fina dik id-drawa sabiħa illi r-ruħ tagħna tintrefal fuq f'kull ċirkostanza nkunu fejn nkunu ma' min nkunu. Il-kuntatt vitali malla. Bħal profeti fl-antik ukoll Ġesu esprima in-niket u l-għali talla minħabba l-kundizzjoni mitlufa tan-nies. Qed ngħid bħal profeti fl-antik, iva narawha kemm il-darba din. Il-profeti mnikta, sobiena, il-għaliex ixandru, jgħalmu u n-nies kif jirrispondu.
jew binkejja, jew superficialment, jew anke joħduha kontrihom u jweġġawhom u jħaġġruhom u jikkalpestawhom. Ġesu darba qal ma jistax ikun il-profeta jintilef barra minn Ġerusalem. In-nies suppost talla kif laqgħuhom il-profeti billi tawhom bis-sieq. Tawhom bis-sieq. Ġesu ukoll għal kemm kien jaf li tiela Ġerusalem u hemmhekk se jkun arrestat. U hemmhekk se jtella ġuri u jtaqqatalu għal-mewt. Kien beka u għala għal Ġerusalem. Il-profeta il-kbir. Ġeremija beka għal nies ta' żmienu illi kemm il-darba wissihom illi ibqgħu sejrinek u Alla se jeżiljakom. Alla se jkeċċikom l-art. U għajruħ traditur ta' pajjiżu. Frattant qal li kieku ras issir ilma u għajnejja għajn ta' dmuħ biex nibki naru lejl għal maqtulin ta' bint il-poplu tiegħi. Li kieku kelli fid-deżert għarix bħal dak li kollu minn kun sejr fit-triq biex nitlaq il-poplu tiegħi u mmur bot minnhom għax huma il-koll adulteri ġemma ta' nies arreqin għalx qed jibki il-profet, għalx ħassu emozzjonat, imqalleb, konfus. Il-poplu talla kien poplu ħażin. Adulteri, arreqin, jmiddu l-sienhom bħal qaws tagħhom għal-gideb, il-gideb mhux is-sewwa kiber b'saħħtu fil-pajjiż għax huma jimxu minn ħażen għal ħażen u li ma jarfunix jgħid il-mulej. Ġeremija kellu għalfejn jibki, Ġesu kellu għalfejn jibki aktar. Għax in-nies ta' żmienu ma għarfuhx. Ġie fi ħwejġu u nisu ma lqawhx. X'ironija. Appuntu, jekk m'għandniex qalb illi tibki għal ġensna. Ġens evidentament mitluf. Medi fil-festività u medi fil-reliġjożità u medi fil-materializmu. Poplu mitluf. Rridu nimuljaw ruħna qudiem Alla u ngħidulu mulej aħdem fina dak id-dmuħ illi xerred Ġesu nnifsu. Meta ra l-Ġerusalem bekka fuqha. U qalu Ġerusalem, int li tħaġġar il-profeti. Kemm il-darba xtaqt li jiena niġbor lil uliedek bħalma roqqa tiġbor il-fliles tagħha taħġu inħajja. Imma int ma rridx. Alla jrid isalva lill-bnedmin. Il-bniedem ma jridx. Xi traċedja. Bil-fors tibki. Pawlu beka. Pawlu meta ra n-nies ta' żmienu il-Lut li tant kien iħobb kull fejn kien imur, f'kull belt fil-Mediterran illi żar. L-ewwel ħaġa kienu imur fis-sinagoga tal-Lut għax kien iħobbhom il-Lut. U qal fir-Rumani 9 ngħid issewwa fi Kristu minix nikdeb, il-kuxjenza tiegħi wkoll tiġidli fl-Ispiritu Santu illi għandi swit il-qalb kbir u niket bla qiegħdu f'qalbi għax nixtieq li jien kont innifsi misħut minn Kristu qal ħuti raba tiegħi skont il-ġisem. Saħansitra għadda minn qalbu dak il-ħsieb illi kieku immur jien l-infern imma basta ma jmurrux il-Lut kompatriotti tiegħi. Wow, xi mħabba tremenda. Ġesu, il-profeta l-kbir, ipoġġi anke fil-qlub ta' niesu biex iħossu għal ħadd ieħor. L-agħar ħaġa meta tkunu mkabbra u ngħidu aħna dawk ignoranti u dak ħallihom. Le. Rridu nħallu Kristu jibdilna l-atteġġament tagħna lin-nies biex nuru l-kumpassjoni tiegħu, il-ħnina tiegħu, il-modrija tiegħu lin-nies mitlufa. Ħatta minn hekk. Ġesu bħal profeti fl-antik ħabbar ħafna ħwejx li kellhom jiġu. U għana meta nitkellmu dwar profeta dik l-ewwel ħsieb li jiġina f'moħħna, le? Profeta ma xi ħadd li kapaċi ibassar il-futur. Ma mhux hekk biss. Kif ġarajna profeta huwa kelliem għal Alla.
Kellim biex iċanfar in-nies, biex jinkoraġġihom, jagħtihom wedi, anke biex ħabbar x'kellu jiġri skont il-pjan tal-Alla. U naraw il-profeti fl-antik illi ħabbru diversi affarijiet li kellhom jiġru. Il-Messija kellu jitwieled f'Bethlehem, hekk qal Mikea. Zakkarija bassar li s-sultan kellu jidħol f'Ġerusalem riekeb fuq felu ta' ħmara. U hekk ġara. Iżajja illi il-Messija kellha tkun verġni u hekk ġara. Iżajja 53 għandna deskrizzjoni ta' bilħaq impressjonanti dwar Ġesu matul il-passjoni tiegħu. Aħna l-kol bħannaċ intlifna l-kol sejratrit u mal-mulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-kol. Xi profezija tremenda. Illi kellu jirxoxta sa 22 Eżajja wkoll ħabbara. Hekk ukoll Ġesu kellu l-inkarigu li anke ibassar x'kellu jiġri. Per eżempju, li kellu imut u jirxoxta, profezija li irrepetija kemm il-darba, li kellu jitla lura fis-smewwiet, li l-Evanġelu tas-saltna tiegħu kellu jxandar mal-ġnus kollha u hekk qiegħed jiġri. Li Ġesu qatt jirritorna, ħabbar ir-ritorn tiegħu, u aħna wkoll bħala niesu għandna wkoll ir-rwol profetiku li lin-nies nistgħu ngħidulhom x'se jiġri. Mhux li nivvintaw il-profezija aħna f'mod tajjeb din. Il-Bibja fiha ħafna profeziji dwar x'għad irid jiġri. U dak li jridu ngħaddulhom lin-nies. Il-fatt li l-Evanġelu irid jixxandar mal-ġnus kollha li għad jidher l-Antikrist fl-aħħar ta' żminijiet, il-miġġa glorjuża ta' Ġesu mal-anġli mqazza tiegħu, illi l-umanità kollha, il-bnedmin kollha għad iqumu mill-mewt, il-ġusti u l-inġusti, imma mbagħad ikun hemm is-separazzjoni, il-ġudizzju universali, illi għad ikun hemm ħolqien ta' smewwiet ġodda u art ġdida. Ta' kollu nafuh. Kif nafuh? Għax Alla urijulna. U bħala allura fir-rwol profetiku tagħna rridu ngħadduh ukoll lil ħadd ieħor. Illum, ovvjament l-Ispiritu Santu mhuwiex qed jgħaddilna tarif ġdid. Il-rivelazzjoni ta' Alla hija kompluta, hija lesta, hija miġbura f'dak il-ktieb li aħna nsejħulu il-Bibja mqazza. Hemm huwa l-messaġġ sħiħ ta' Alla illi jridna nemmnu u nipprattikaw. Imma l-Ispiritu Santu jilluminalna moħħna, ifhemna x'hemm fl-Iskrittura jilluminalna biex nifhmu b'mod korrett ħalli mbagħad ngħaddih il ħadd ieħor. Hemm huwa r-rwol profetiku tagħna. Il-Pentekostaliżmu hawnhekk jiżbalja il għaliex jidrilhom dawnutna illi għandhom dan il-vizzju hekk jgħid il-mulej u jivvintaw xi ħaġa. Jivvintaw xi ħaġa illi mbagħad ma sseħħx. Tajjeb, u mbagħad għallu n-nies l-infidili jgħidu dawn, kemm ma taċċajt, jgħidu ħaġa mbagħad ma tiġrix. Mhux hekk. Mhux hekk. Aħna għandna rwol profetiku fil-sens li nafu Alla għalilna diġà x'għad iseħħ u dak huwa proprjament li għandna ngħaddu lil ħadd ieħor. Jekk il-profezija fuq fom xi ħadd illum taqbel mal-Iskrittura m'għandniex bżonna vera. Jekk xi ħadd jgħid hekk jgħid il-mulej u jgħid xi ħaġa li prattikament hija l-istess bħall-Iskrittura m'għandniex bżonna, niftot għax nafu li qiegħda fl-Iskrittura. Però jekk jgħid xi ħaġa illi ma taqbilx mal-Iskrittura, ovvjament hija falsa. U allura nirreġettawha bla pawża ta' xejn. Fatt ieħor dwar Ġesu, illi Ġesu enfasizza wkoll it-tagħlim etiku tal-kelma tal-Alla, xirrid ngħid biha. Ġesu għex fi żmien meta l-Lut kellhom diversi liġijiet ċerimonjali ta' sakrifiċċji fit-tempju li kellhom festi matul is-sena x'osservaw, dieta speċjali xi jieklu ma jistgħux jieklu ħanżir, arnita, offert bħal dawn. Tajjeb, dak kienu mandamenti ċerimonjali. Tajjeb. Per Ġesu bħal profeti tal-antik enfasizza t-tagħlim etiku. It-tagħlim ġifieri Alla xiridna nagħmlu
bħala bnedmin mill-bidu sa tmiem dak li huwa sewwa u nirreġettaw dak li huwa ħażin. L-10 kmandamenti jiġbru il-kmandamenti etiċi jew morali ta' Alla. U Ġesu dak li jenfasizza. Ġesu dejjem jenfasizza l-ġustizzja, l-qdusija, il-fedeltà, l-imħabba, il-ħniena. Araw kif Ġesu bħala profeta għamel propjament bħal profeti tal-antik. Iżajja, kapitlu 1 vers 11. Alla qiegħed iċanfar lill-poplu tiegħu jgħidilhom x'tiswi l-kotra tas-sakrifiċċji tagħkom jgħid il-mulej. Jien imxebba bl-offerti maħruqa tal-kbiex u bix-xaħam tal-bejjem imsemna. Jien ma jogħġobniex id-dem tal-oġġiela jew tal-ħrief jew tal-bdabat. Żomm ħada. Ma min kmandhom dawn? Alla kmandhom. Alla kmandhom. Permezz ta' Mosè. Aqra l-Levitiku, kapitlu 1, 2, 3, 4, 5. Ħafna offerti u sakrifiċċji diversi. U Alla qed jgħid ma rridhomx ma jogħġbunix. Għaliex? Għax kienu qed joffru għomlu mingħajr indiema, mingħajr devozzjoni vera. Bħala ritwal superfiċjali u bla sens. Meta tiġu biex tidru qudiemi, min talabkom dan minn għandkom li tirfsu fil-btieħi tiegħi? La tġibux iżgħet offerti għal xejn. L-inċens tagħkom nistkerħu, il-qamar ġdid is-sibt. U nissejħu l-laqat, jien ma niflaħx għal ħażen. Maqut mal-laqat solenni, l-ewwel tax-xhur tagħkom, il-festi waqtin tagħkom, ruħi tobodhom. Alla għalilhom biex jagħmlu lejt u l-festa tal-Azmi u l-festa tat-Tabernakli u l-festa tat-Trumbetti u l-Jom Kippur u l-festi l-oħra kollha. U qed jiena nobodhom dal-ħwejġ. Għaliex? Għax idejkom mimlin bid-demm. Kienu reliġjużi, ħsiebhom biex jagħmlu dawn is-sakrifiċċji u dar-ritwal kollu, mentri ħajjithom kienet ħajja ta' vjolenza, ta' mibeda, ta' nuqqas ta' maħfra, idejkom mimlin bid-demm. U Ġesu hekk enfasizza man-nies dejjem għalilhom Alla ma jridx is-sakrifiċċji, irid il-ħniena, il-ħniena. U dan huwa aħna wkoll narfu l-importanza tal-liġi morali tal-Alla. Pawlu pereżempju jgħid issa dawn it-tlieta jibqgħu x'jibqa'? Il-fidi, tama, l-imħabba u l-ikbar fosthom l-imħabba. Profeta vera jenfasizza l-importanza li aħna nirrispondu sewa l-imħabba tal-Alla. Kif? Billi nħobbu. Billi nħobbu lil ħaddieħor. Finalment Ġesu wkoll bħal profeti fl-antik kien predikatur tal-indiema, ma jistax jonqos. Ma jistax jonqos. Għax il-profeti Alla bagħathom biex iwissu lin-nies il-qabdu triq il-wiesa li tagħti għat-telfien. Hemm bżonn l-indiema, hemm bżonn wieħed idu li Alla. Jikkonsidra traqatu jirrifletti u jgħid jien ħadd quddiem Alla, ħandullah, għax minn għandu tiġini l-maħfra. Ġesu dejjem għallem l-indiema bħalma pereżempju għamel Ġoel biex nsemmilkom każ wieħed ta' ġifieri. Ġoel kapitlu 2 jgħid għalhekk issa wkoll jgħid il-mulej duru lejja b'qalbkom kollha. Dik l-indiema, duru lejja. U bis-sawm, bil-bikru bit-tinwieħ u ċartu qalbkom u mhux ħwejjiġkom. Imma għal darb'oħra n-nies biex jagħmlu show tagħhom fushom kienu jċartu ħwejjiġhom. Tifhem, illi kien tiswa ftit flus tarġa' tixtri oħra, ma swilek xejn. Imma Alla jrid li tċarrat qalbek qudiemu. ċartu qalbkom mhux ħwejjiġkom u duru lejja lil-mulej Alla tagħkom għax twajjeb u ħanin il-mulej. Idum biex jadab, mimli tjieba u jisobbiħa d-den li jibgħat. Alla qiegħed jistiedel li duru lejja u profeta vera jaċċentwa u jenfasizza l-indiema. Meta illum għandna il-faċilità fuq il-YouTube u l-internet illi nisimgħu predikaturi oħra. Isimgħu dak il-predikatur u jekk ma jenfasizzax l-indiema u li taħrab mid-dub timmortifika il-laħam, ix-xewqat ħżina tiegħek tgħidilhom le fil-waqt li tfittex il-ġustizzja u l-ħnina tal-Alla. Dak il-predikatur huwa fals. Ġesu għallimna il-mod kif aħna approċċaw in-nies. Minn dak iż-żmien jgħidilna Mattew 4 vers 17. Ġesu beda jippridka u jgħid indmu għax qorbot saltnet ismawiet. Bl-indiema nkunu qegħdin
kwalifikati biex attwalment insiru membri tas-saltna tiegħu. Darb'oħra qalilhom meta kien hemm dawn iż-żewġ każijiet traġiċi waqa' torri u Pilatu kien qatel xi nies ukoll qalilhom tassew ngħidilkom jekk ma tindmux tintilfu wkoll bħalhom. Darb'oħra qal jekk wieħed ma jindemx ma jistax jidħol fis-saltna smawiet. L-indiema xi ħaġa li aħna wkoll inkarigati illi rridu nġibu lin-nies wiċċ imwiċċ mal-liġi tal-Alla. Dik il-liġi miksura tal-Alla. U wieħed irid iduli Alla mill-idoli tiegħu biex jaqdi l-Alla ħaj u veru. Pawlu fil-Flatti 17 qed tkellem nies bravi, intelligenti ħafna, però xi waħed qalilhom li Alla waqqat jum li fih se jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha. U għalhekk qed jiddomanda l-indiema minn kulħadd. Predikatur vera, profeta vera, jenfasizza l-indiema. Ġesu hekk għamel, Ġesu sforz il-fedeltà tiegħu. Bħala profeta kien riġettat mill-kompatriotti tiegħu stess, frattant baqa' jżurhom, baqa' jgħallimhom bħala m'għamel Elija, Iżajja, Ġeremija u l-bqija tal-profeti. Inkwantu aħna x'qegħdin nagħmlu? X'inhuwa l-attitudni tagħna lejn in-nies li forsi niltaqgħu magħhom regolarment? Qalbna maqtuha minnhom jew ħankomplu fir-rwol profetiku tagħna illi ngħidulhom Alla jridek li ddur lejh. Għaliex Alla jieħu pjaċir bl-indiema tan-nies. Ikun hemm ferħ fis-sema għal kull wieħed jindem. Ferħ quddiem l-anġli tal-Alla. Qegħdin ta' bilħaq nemmnu li l-Ispiritu ta' Kristu li jammar fina kapaċi iva. Kapaċi jagħti l-ħajja lill-għada mmejjed. Aħna naħsbu għal xejn. Nkunu vera morna l-baħar, jekk ngħidu hekk. Il-messaġġ irid jibqa' għaddej, jibqa' ħiereġ, irridu neżerċitaw ir-rwol profetiku b'kuraġġ, b'umiltà u b'fedeltà. Mhux talli noqsu ma talli nżidu fir-ritmu tagħna. Ġesu kien miċħud fi żmienu mill-kompatriotti tiegħu stess, iva, u sal-lum ħafna nies għadhom jirroftawh, però xi ħaġa li verament għandha tagħmilna kuraġġ u ħila u għall-fatt profetizzat li qed jasal dak il-jum meta kull ilsien jistqar u kull koppa tmil qudiemu għall-glorja ta' Alla l-Missier. Amen.